Festa tar-raħal, elezzjoni u tieġ kollha fl-istess jum. X'jista' jmur ħażin? Hemm numru ta' possibiltajiet iżda il-ġen mhuwiex esklus. 7 atturi se jinterpretaw 10 karattri fi dram Repubblika Immakulata li se jittella fuq il-Park ta' Spazju Kreattiv fil-Belt Valletta. Id-direttur ta' dram, Simon Spiteri, qalet li dram idur ma' familja Maltija li tesperjenza 3 affarijiet li nħossuhom ħafna fis-soċjetà tagħna. Għandek l-elezzjoni ġenerali, għandek il-festa tar-raħal u t-tieġ ta' familja. Li ovvjament naħseb l-ebda familja Maltija ma tesperjenza xi lat tagħha f'xi punt tal-ħajja tagħhom u il-parti speċjali ta' dan id-dram għal dawn it-tliet affarijiet isiru fl-istess ġurnata. Fis-sena li tfakkar l-anniversarju mill-45 sena mir-Repubblika tal-pajjiż, id-dram ipoġġi mera f'wiċċ is-soċjetà Maltija bit-tama li ssir osservazzjoni mill-poplu fuq l-identità tiegħu. Aħna bħala tim, ġifieri, rriflettejna ħafna dwar minn aħna bħala Maltin illum fl-2019. Għax ovvjament id-dinja llum saret maġla ħafna, l-affarijiet li qed ibidlu l-identità tagħna qed nippruvaw nlaħqu magħha wkoll u kultant forsi nħarsu ħafna b'nostalġija lura lejn dak li konna u jew ma nindunawx qed insiru jew minn aħna u hija xi ħaġa li nippruvaw nirriflettu ħafna fuqha aħna f'dan id-dram. Id-dram ifakkar il-15-il sena mill-bidu tal-kumpanija teatrali Du li l-qofol tagħha hija magħmula minn nisa li ddedikaw ħajjithom għal produzzjonijiet ta' din ix-xorta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.